onur li tiġi sindku tal-ikbar lokalità ta' Malta. Nħares il-qudiem biex l-ewwel qabel kollox nara li dak li ma twettaqx fl-aħħar 4 snin minħabba diversi raġunijiet naħdmu biex iwettaq. Inħares il-qudiem biex naħdmu nagħtu il-kull konsillier li huwa demokratikament biex flimkien immexxu aġenda waħda li tkun l-priorità assoluta għal-lokalità tagħna. Verament nemmen illi San Pawlu Baħar għandu jibda jissemma u affarijiet aktar pożittivi li apportu it-tim li ħammexxi jien Partit Laburista għandu esperjenza enormi